Is-solitudni fi żmien il-Milied hija pjaga soċjali li sfortunatament din is-sena sabet saħħa kbira mill-pandemija, kif aktar persuni se jkunu kostretti għattaw dawn il-festi waħedhom biex ma jkunx hemm riskju ta' firxa ta' coronavirus. Marie-Noelle Lanzon, li hija uffiċjaloli dwar il-kura tas-saħħa mentali mal-Fondazzjoni Richmond, spjegat li kull ma jmur aktar nies qed jitgħallmu dwar id-diversi realtajiet, kultant kiefra, li jeżistu anke fl-hekk imsejjaħ l-isbaħ żmien tas-sena. Hemm nies illi m'għandhomx ma' min qattaw il-Milied fejn il-Milied jew iż-żminijiet tal-Milied huwa żmien li huwa partikolarment diffiċli għalihom. Din is-sena hemm grupp ta' nies illi forsi qabel il-Milied ma kienx perjodu fejn jħossuhom waħedhom, imma din is-sena ser ikunu qegħdin qattaw waħedhom. Il-Fondazzjoni Richmond kienet fiċ-ċentru ta' kampanja intensiva tul il-pandemija biex tħeġġeġ lil aktar persuni jfittxu l-għajnuna jekk iħossu li nħakkmu minn xi kundizzjoni mentali jew dwejja kbar. Fil-fatt, il-helpline 1770 sar jopera għal 24 siegħa kuljum. Dan l-aħħar 9 xhur telefonati mill-pubbliku li ċemplulna u jistaqsu għall-għajnuna kienet tammonta daqskemm kienu jammontaw ta' 3 snin li għaddew. U meta nqabbluhom ma' tas-sena l-oħra, din is-sena irċevejna 4 darbit iktar minn kemm irċevejna telefonati s-sena l-oħra. Il-Fondazzjoni qed tħeġġeġ lil dawk li se jqattaw żmien il-festi waħedhom biex jimlew ħinhom kemm jista' jkun u biex jagħmlu użu mit-teknoloġija biex iżommu kuntatt. Aħna għandna servizzi fejn aħna niggwidaw lill-klijenti tagħna kif jistgħu jkabbru ċ-ċirku soċjali tagħhom. Jiġifieri jekk jiena għandi klijent li bagħti biex ikabbar iċ-ċirku soċjali tiegħu aħna ħaniggwidaw ħismarrit mela hemm dawn il-gruppi li forsi tista' tattendi fejn forsi inti tista' tagħmel ftit ħbieb. Illi aħna niggwidawhom lejn dawn il-gruppi wkoll. Ovvjament din is-sena kollox huwa iktar limitat. Iżda l dan il-Fondazzjoni u anke l-klijenti għandhom bżonn aktar għajnuna. Bħalissa għandna l-kampanja tal-Gift of Therapy fejn wieħed ikun jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu illi din id-donazzjoni tmur biex aħna nkunu nistgħu nkomplu noffru l-għajnuna lil min ma jistax iħallas għaliha. Jekk tixtieq tagħti donazzjoni u tgħin persuni jiksbu aktar għajnuna, żur is-sit uffiċjali tal-Fondazzjoni.